It-tfal ser ikollhom bżonn il-permess tal-ġenituri sabiex ikollhom profil fuq il-midja soċjali bħal Facebook, Instagram u Snapchat. Dan wara qbil informali mill-Parlament Ewropew nhar it-tlieta, iżda f'April li ġej ser jittieħed vot definittiv dwar dan. Jan Philipp Albrecht, membru parlamentari Daniż, stqar li dawn ir-regoli ser joħolqu standard wieħed li huwa komuni għall-Ewropa kollha fuq il-protezzjoni tal-informazzjoni personali. Il-miżuri meħuda ser jiżguraw li tfal ta' ċerta età ikun irid ikollhom kunsens tal-ġenituri u gwardjani tagħhom sabiex jiftħu profil għal xi tip ta' midja soċjali kif diġà huwa l-każ f'diversi pajjiżi. Skont il-proviżjonijiet maħruġa b'mod individwali l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea ser ikunu jistgħu jagħmlu l-limitu tal-età iżda dawn iridu jkunu mhux inqas minn 13-il sena u mhux aktar minn 16-il sena. Dan sar wara li ma kienx hemm qbil uniformi. Il-Kummissjoni Ewropea u l-Parlament Ewropew oriġinarjament proponew li jkun hemm uniformità fl-età. L-età proposta kienet dik ta' 13-il sena, età li tiġi konformi ma' dik Amerikana. Diversi gruppi Ewropej argumentaw li dawn ir-regoli l-ġodda ser jillimitaw l-iżżgħażagħ fl-edukazzjoni u opportunitajiet soċjali mingħajr ma neċessarjament tiżdidlhom il-protezzjoni.